Il-Gvern waqqaf task force biex janalizza proposti li jissuġġerixxu kif għandha tkun implementata l-Istrateġija Nazzjonali tal-Blockchain bilan li l-opportunitajiet f'dan il-qasam jibdew jimmaterjalizzaw. Espert legali li forma parti mit-task force huwa Dr. Ian Gauci li ma' One News spjega l-kunċett tal-blockchain. Blockchain hija teknoloġija innovattiva li permezz tagħha ħajġi kreat ekosistema ġdid, ekosistema li ħajħaddan l-ekonomija diġitali. Il-task force għal-blockchain se tkun immexxija minn membri f'setturi diversi, fosthom esperti tal-blockchain, esperti legali, esperti finanzjari, uffiċjali fiħdan awtoritajiet tal-lob u ekonomisti. Gawċi fakkar li l-Istrateġija Nazzjonali għal-Blockchain tnediet f'April li għadda u segwa interess kbir mill-industrija lokali u internazzjonali. Għaldastant il-Gvern iddeċida li waqqaf task force biex jara xi żviluppi jistgħu jsiru u l-espert legali spjega l-irwol tiegħu. Ġa hemm strateġija, ir-rol tat-task force issa ħajkun li tara li din l-istrateġija titħaddan bl-aħjar mod possibbli, alright, ġifieri b'konsultazzjoni wkoll nimmaġina kemm l-industrija. Tara wkoll li di l-istrateġija tiġi implementata f'kull settur applikabbli u li min ħajoffri r-rwol tiegħu 7-8 firms suppost li qegħdin involuti wkoll ħajoffru issa l-istrateġiji tagħhom. Jortu l-iktar punti vasti li jista' jkollok li ħadnu di l-istrateġija tal-Gvern. Min barra li se tisplora l-opportunitajiet li toffri t-teknoloġija blockchain, partikolarment fejn titħol l-effiċjenza fis-settur pubbliku, il-Gvern qed iħares li fil-futur qarib jitwaqqaf regolatur li jimplementa din it-teknoloġija għabbażi ta' qafas legali. L-espert legali Ian Gauci tenna l-importanza li f'dan il-kuntest pajjiż ikun innovattiv. Li bħajjiż bħal Malta li dejjem aħna nbuttaw li jkun digital hub għandna l-gaming, financial services dejjem konna innovattivi u li anka t-tepjajna di, ġifieri one of the first, t-tepjajnija dejna nitkellmu fuq Blockchain Island, Silicon Valletta, alright, kien hemm l-istrateġija hija importanti ħafna. Dan anki fl-isfond li l-Unjoni Ewropea, flimkien ma' kumpaniji kbar bħal Microsoft u l-IBM, qed tirrikonoxxi l-potenzjal ta' din it-teknoloġija, xi ħaġa li fi kliem Gauci turi li qegħdin fit-triq it-tajba. Ġifieri naħseb li għal Malta huwa importanti ħafna li hemm edem minn tal-ewwel ukoll u li l-valur li għandha preżentement tħadnu żidu ġifieri importanti ferm.